Merħba lilkom semmija ta' RTK, jena Katrina Akulina natikom l-odwa it-tajba, il-program illum se jkun is-suġġett ewlieni tagħna se jkun dwar dak li ġara fi Franza nhar l-erba' li għadda dwar kif affettwa lil mezzi tax-xandir, l-opinjoni tan-nies, il-libertà tal-espressjoni, insomma għandna satejn iddiskutu flimkien dak li ġara din il-ġimgħa u x'qed nistennew li se jiġri b'dawn l-attakki. Infakkarkom li intom tistgħu tajdu tagħkom bħal dejjem li din hija xandira diretta, tistgħu tismawna live fuq il-website rtk.com.mt, tibgħatu l-SMS fuq 506-12103 506-12103 kull SMS jiswa 12 ċenteżmu jew inkella naqdu magħna live fuq il-programm iddiskutu għajdu tagħkom fuq 21-246-714 jew inkella 521-246-714 jew inkella 5. Infakkarkom li meta ċemplu nirrispettaw ftit il-diskussjoni li tkun għaddejja, ġifieri ma nistanix li taqbdu ċemplu mill-ewwel, nagħtu ftit ċans id-diskussjoni tirranka ħalli mbagħad inkunu nistgħu indaħlu lilkom is-semmija u tajdu tagħkom ukoll meta id-diskussjoni u l-mistiedna li għandi hawnhekk illum ikunu almenu laħqu qalu kelma. Kif għattilkom il-program se jkun dwar dak li ġara fi Franza, żewġ persuni armati daħlu fl-uffiċini tal-gazzetta satirika Franċiża Charlie Hebdo u hemmhekk għamlu ħerba mill-ħaddiema li kien hemm ġew. Dak ftit x'ġara nhar l-erba' li għadda mbagħad minn hemmhekk seħħew ħafna affarijiet oħra u konsegwenzi ta' dan l-attakk. Miegħi fl-istudio hawnhekk għandi llum lill-Professor Xavier Kirkop, espert tal-medja anke din tal-Fakultà tal-Medja u l-Arfien Xjentifiku fl-Università ta' Malta. Insellimlek, Prof. L-odwa tajba. L-odwa tajba lilek. Għandna wkoll lil Lawrence Grech, ex-editor tat-Times. Bonġu, grazzi tal-istedina, tal-li l-qajt l-istedina tagħna. U għanna wkoll lil-Laik Ahmed Atif, il-President tal-Komunità Musulmana f'Malta. Grazzi, bonġu. Bonġu lilkom. Aktar tard, illum mbagħad se jkollna kollegament telefoniku mal-kartunist George Mallija u mbagħad aktar tard ukoll ma' Fader Joe Borch li mill-ewwel qal tiegħu dwar dan l-attakk fi Franza. Ħanibda nagħmilkom il-mistoqsija, nasab kulħadd naqblu li kulħadd jikkundanna dan l-attakk li ġara. Il-mistoqsija l-oħra, Father Xavier, naħseb ma tikkundannax? Nikkundanna dak kollu li ġara, però tittaraħ f'kuntest ta' dak li qed jiġri, mhux fis-sens f'dinja fejn għandna dak li għalija jidher xi ħaġa orribli, mhux bil-fors ħajjidher xi ħaġa ukoll għal ħadd ieħor. Ġifieri qed ngħixu f'dinja fejn aħna qed niġbdu linji differenti, kulturi differenti, dak li hu sagrosant għalija mhux bil-fors huwa sagrosant għal ħadd ieħor u rridu nibdew minn dan Lawrence qabel il-programm qal il-kwistjoni ta' globalizzazzjoni u l-kulturi differenti li qed jiġru flimkien. Naħseb li rridu naraw f'dan il-kuntest, jiġifieri għalkemm aħna bajnejn biex ngħidu hekk kulturalment tal-punent nikkundannaw dab qawwa kollha, mhux bil-fors qed nesprimu dak li hu tassew universali. Nikkundannaw l-atti ġifieri il-qtil, ħanibdew minn hemm ġifieri dak huwa kundannabbli. Mhux għal kulħadd. Kien hemm ġifieri kien hemm kif taf inti kien hemm l-ISIS hawn faħruha. Biex hekk. Qalu li din xi ħaġa glorjuża speċi li ma tafx. Ma dan huwa frott tal-fundamentalizmu li sfortunatament qed jimmanifesta ruħu mhux biss f'dal-inċident dal-massakru f'Pariġi, imma anki f'bosta partijiet tad-dinja. Pereżempju nsemmu in-Niġerja għandek grupp militanti Iżlamiku, l-Boko Haram, li propja tfisser l-edukazzjoni hija ħażina, hekk tfisser kelmu Boko Haram, illi qabdu ħadu fajliet, qatlu attakki fuq knejjes fil-Kenja u fis-Somalja. Kien hemm il-famuż każ ta' Malala fil-Pakistan fejn it-Taliban li huma estremisti
ukoll sparawla għaliex din trid l-edukazzjoni għall-bniet u għall-nisa. Ġifieri dal-terrorizmu qed jimmanifesta ruħu bosta mod, ma jridx skuża waħda biex ikun hemm it-terrorizmu. Dina l-iskuża kienet li qed jattakaw il-Profeta Mohammed. U di fatti hija eku ta' x'ġara xi sente ilu meta kien hemm dawk il-cartoons id-Danimarka, kien hemm protesti f'ħafna partijiet mid-dinja Iżlamika, mietu n-nies għaliex ovvjament kien hemm protesti barra l-ambaxxati tad-Danimarka, eċetera, u kien hemm clashes mal-pulizija u dan. Ġifieri terrorizmu li huwa il-dak tiegħu l-essenzjalità tiegħu hija l-intolleranza għal xi ħaġa li ma biex magħha. Intolleranza kbira li timmanifesta ruħha anke fil-fatt li pereżempju għalkemm fil-punent aħna għandna valuri differenti fis-sens li ġo Franza hemm komunità musulmana qawwija hemm xi 5 miljun ruħ li naturalment huwa riżultat mbagħad tal-kolonjaliżmu Franċiż li kien hemm fl-Afrika li okkupa l-Afrika ta' fuq u l-Afrika tal-punent. Allura bħalma ġara l-Ingilterra għandek influss ta' nies mill-Indja u l-Pakistan u fil-każ ta' Franza għandek influss minn nies minn Nord Afrika għaliex kien kolonji Franċiżi. All right? Jiġifieri dana huwa proċess għaddej il-ħin kollu illi għandu ħafna faċċettaturi differenti, għandu ħafna facets differenti. Terrorizmu. U hija il-dik komuni hija l-intolleranza. Per esempio l-attakki ta' 11 ta' Settembru. Fl-Amerika l-istess, intolleranza għax l-Amerika ħadet ċerta pożizzjoni. Allora qaqtot 3,000 ruħ. You know, ġifieri din hija. Like, inti. Jien level u għabil kollox bħala prinċipju u f'żewġ naħat bħala bniedem jien nikkundanna dak li ġara il-qtil tal-persuna ta' kwalunkwe reliġjon jew razza jew nazzjonalista huwa mhux permess fil-ebda reliġjon dan huwa tfermin tiegħi. Lanqas anke fil-Iżlam. Dan huwa prinċipju li jien nemmen u nippratika. It-tieni net jien ukoll qed nispirimi condolences min naħa tagħna lejn dawk li batu fi dawk l-attakki u l-membri tal-familja tagħhom għax nifhem li huma qed jgħaddu minn żmien diffiċli. U simpatija tagħna huwa għalihom. Għax aħna nemmnu li bħala bnedmin għandna twemmin differenti, ngħixu fi pajjiżi differenti, imma il-bidu u l-aħħar tagħna huwa l-umanità. U aħna bnedmin. U bħala l-umanità ma nistgħux ngħidu li id-dem tal-Musulman huwa sagru u dem tal-Nisrani huwa mhux sagru u tal-Ludi u tal-Hindu. Id-dem tal-bniedem huwa sagru u ħadd ma għandu dritt li ixxered id-dem tal-bniedem. Dan huwa prinċipju u dak minnaħa tal-umanità jien ngħid u anke fil-bażi ta' talim Iżlamiku jien ngħid dak bir-responsabilità kollha. L-Iżlam jgħid jekk permettili fil-qosor l-Iżlam kategorikament jiċċed kull forma ta' violenza għal kull raġun. Jekk għandek biex titkellem, għandek titkellem, tagħti raġunijiet. Imma l-violenza u t-tixrid tad-dem tal-bniedem huwa dnub kbir wis fil-Iżlam. U Alla jgħid fil-Qur'an imqaddes li min joqtol bniedem ikun bħal kieku qattel il-bnedmin kollha u min issalva il-ħajja tal-bniedem dan u bħal kieku issalva il-ħajja tal-umanità kollha. U fil-Franza qatlu 12 persuna u l-bira kienu iktar. U dan ifisser li l-umanità ġiet matula 12 il-darba. Dan huwa dnub kbir wis. U Alla jgħid fil-Quran għaddes iktar li Alla jagħti l-ħajja u l-mewt
u jgħid li u la toqtlux ir-ruħ li Alla qaddes. Imma il-ħajja u l-mewt huma fi idejn Alla. U ħadd ma għandu dritt li jieħu il-ħajja tal-persuna u nikkundanaw bil-qawwa kategorikament bla riservi u dak li semma is-Sur Lawrence hemm xi inċidenti li saru fil-passat huma kollha kundanabli. Ma kellhomx dritt, imma il-mistoqsija għaliex il-Musulmani fejn hemm talim huwa ċar. Għaliex il-Musulmani involuti fi dawn l-attakki? Fejn dal-estremizmu. Iva, l-estremizmu jiġi minħabba raġunijiet varji. Per eżempju, hemm skopijiet personali, aġenda politika, hemm iridu biex jieħu xi avantaġġ materialistika u mbagħad jużaw l-isem ta' reliġjon. Imma meta jien dejjem ngħid li meta niddiskutu dak l-affarijiet hemm għandna biex nagħmlu distinction li xi jgħid reliġjon u xi jagħmlu id-dawk li jħaddnu dak reliġjon. Dan huwa t-tort ta' dawk jgħidu li hemm minjoranza anke jekk huwa wieħed. Għandna biex nikkundanaw imma minħabba il-lat ħażin tiegħu m'għandniex dritt li nikkundanaw ir-reliġjon. Reliġjonijiet kollha. Jien qarejt reliġjoni fil-profond u naf ikkur reliġjon għandu sabuħija tiegħu. Imma dawk ftit li qed jużaw l-isem ta' reliġjon huma jużaw għal skopijiet varji. Hemmx reliġjon huma ma qatlux dawk fil-Franza minħabba reliġjon kellhom skopijiet tagħhom huma jafu xi kellhom u min brainwashjahom għal dawk il-latti li imorru u joqtlu dawk il-bnedmin. Imma fil-prinċipju u fit-tagħlim Iżlamiku ma kellhomx dritt u ħadd ma għandu dritt biex jieħu il-ħajja tal-persuna. Kull żball li jagħmlu, ħansejħulu żball għax il-Musulmani jidher żball kbir. Tmur lil ok, nitkellmu fuq terrorizmu, dak huwa żball kbir. Min se tagħmlu Musulman, Kristjan, kullimkien. Il-terrorizmu mhux provinċja tal-Musulmani. Le, għalhekk qedlek se tagħmlu kullimkien. Se tagħmlu kulħadd. Pereżempju, ħansemmi eżempju Spanja kellek il-Baski, terrorizmu Bask. Le, terrorizmu għamlu minn għamlu fl-Irlanda, kattoliċi kontra protestanti. Eżatt. Le, imma il-fattu jagħmlu jekk jagħmlu Musulman xi ħadd li ħaddan ir-reliġjoni Iżlamika. Ħadu isem ħażin. Jiġifieri il-mistoqsija tiegħi jekk il-Musulmani se jafu li hemm dan id-delwis ikraħ fuqhom, għalfejn qed jibqgħu għaddejjin. Għax huma level huma ignoranti, il-nies normali huma ignoranti. Il-mexxejja qed jabbużaw il-poter tagħhom. Dan l-aħħar ktibt ħafna fuq dan is-suġġett li level huwa it-tagħlim tal-Iżlam huwa ċar, imma il-mexxej il-bniedem normali ma jafx xi jgħid il-Quran, xi qal il-Profeta Qaddis Muhammad, imma huma jismaw il-mexxejja. U l-mexxejja wkoll involuti jien ngħid li kif ngħidu bil-Malti il-ħuta tinten min rasa. U jien ktibt li il-mexxejja għandhom l-ikbar tort huma ma jispjegawhomx it-tagħlim veru tal-Iżlam. Hemm ġlied bejnietom ukoll. Jekk xi ħadd jara it-tagħlim Iżlamiku fil-profond m'hemmx permess għal ġlied fil-isem ta' reliġjon. U dak kif intajt li għaliex qed jidher ħafna fil-bera. Dawk ukoll hemm għax double standards tad-dinja. Meta jien nagħmel pereżempju il-ħabib tiegħi jew nies ta' madwari xi jagħmlu ħażin, jien nikkawrjahom. Hemm jekk xi ħadd mill-qedewwa minn argumentalment ngħid mhux qedewwa fiżikament, meta huma jagħmlu xi ħaġa aħna noħorġu dawk fil-bera. Dan jiġri fil-politika, dan jiġri anke fir-reliġjon. Imma il-Musulmani jien ngħid għandhom biex jieħu passi, għandhom they must stand to be counted, għax jekk
huma mhux jitkellmu issa dan ifisser li huma wkoll involuti fuq dawk l-attakki. L-Iżlam jgħid il-Profeta qal, Profeta Muhammad, li dawk li meta jaraw il-ħażina qed jiġri qudiemhom u ma jiqfu to stop it, dan ifisser li huma wkoll involuti fuq dawk. Issa kull Musulman u minnaħa tal-komunità Ahmadija Musulmana aħna dejjem hemm il-bira il-mexxej tagħna il-kalif ta' taħdita tal-ġimgħa u hemm enfasizza ħafna fuq dan is-suġġett u għalli l-Ahmadin il-Musulmani oħrajn għandhom dmir biex joħorġu mhux biex jikkundanaw biss imma jieħu passi kontra dawk il-persuni u jekk jaraw li hemm xi ħadd jagħmel ħażina fil-membri tagħhom għandu biex jgħidu lill-pajjiż, lill-awtoritajiet biex jieħdu passi kollha kontrihom. Imma forsi ma nafx. Le, u hawnhekk fejn naħseb nistgħu nibdew ngħidu isma'. Isna qed ngħidu ir-reliġjon għalkemm donna tidher li hija dak li jispikka, però mhuwiex il-vera issue hawnhekk. Allora mbagħad tibda tgħid mela fejn ħammorru? X'ħaj wassal? Waħda mill-affarijiet li qed issemmi u naħseb għandek ħafna raġun fiha hija il-għaqda tal-bej il-bnedmin. Ħansemmi eżempju ftit iktar. Fi żminijiet anka ta' bżewġ ġenerazzjonijiet ilu. Aħna konna ngħixu anka u Malta konna ngħixu fl-irħula tagħna. U fl-irħula it-tfal ma kinux jitrabbew biss mill-familja, imma kien ir-raħal kollu kien involut li jara li dawn it-tfal qed iġibu ruħhom sew, qed jitrabbew sew. Jiġifieri kien hemm rabta bejn il-bnedmin li tagħti każ ta' xulxin. Li ġranna fl-ibliet hija li din rabta ntilfet. Allora l-lum kulħadd ras u ġifieri. Is-sens ta' komunità. Is-sens ta' komunità ma Intelef. Intelef għax it-tip ta' ħajja li qed ngħixu. Issa illum kif jien nista' jkolli sens ta' komunità? Hija sens ta' komunità li allura twassal biex aħna l-bnedmin nagħtu każ biżejjed li anke aħna jekk xi ħadd jiġi fostna qed jgħixu bil-Malti imma wieħed jibda joqgħod attent u jitkellem. Imma hekk kif aħna kulħadd tar-rasu jien ma jimpurtanix jiġri mill-bib il-barra. Allora, diġà għandna din it-tifrik tas-soċjetà u għandna qed naraw da f'Malta ma barra huwa ħafna ikbar. Ħafna ikbar l-anonimità ħadd mu ħadd ma jiswa ħadd. Belt. Ħadd m'għandux jitlef xejn. Mela allura isma'. Jiġifieri mingħajr ma niġġustifika dak li ġara. Imma da bħal meta, jekk inti qed titgħallem xi ħadd qed jikber u qed jibni ħajja ġdida, ma kull ħaġa li aħna niżviluppaw hemmhekk ukoll hemm l-infafet tad-diffikultajiet. U maħniex nagħtu każ li s-soċjetà fid-dinja qed tikber b'mod u qed tiżviluppa b'mod li anke qed jieħu konsegwenzi oħra. Nsemmu iktar qudiem. Li kont se ngħid saqsi il-lajf. Għaw ħafna, għaw perċezzjoni forsi ħażina, illi l-Islam per eżempju huwa favur dik li nissejjaħ ġihad, illi gwerra qaddisa. U speċi li dawna huma kollha martri u min imut martri għal ġihad jibqa' Fil-fatt hekk qalu l-bieraħ għal-ġenna. Ħammutu bħala martri. Se jmutu bħala martri, eccetera. Forsi wieħed jispjega dal-konċett tal-ġihad, ma nafx, illi forsi għanda il-korrespondenza tagħha fid-dinja nisranija meta kien hemm il-kruċjati. Il-kruċjati kienu gwerra qaddisa l-indbatu fl-art imqazza biex jilliberaw suppost l-art imqazza ma sifatti saru massakri kbar ukoll hemmhekk, ġifieri nafu meta anqabda Ġerusalem x'massakru kien hemm. Ġifieri di l-kunċett ta' gwerra mqazza. U l-oħra forsi inqas importanti, però f'dal każ speċifiku naħseb għandha ċerta importanza il-fatt li l-Iżlam jikkundanna
l-immaġnijiet, ġifiri. Il-kartun, san diskutu. Images ta' ikonoklasti, ġifiri huma bħalma kienu l-Bizantini illi jikundannaw l-images ta' iġbijat għaliex kienu jisuhom bħala idolatrija, għax inti meta tagħmel ġbijat ta' xi ħadd toqgħod tqimu isa ħaġa idolatrija. U forsi il-fatt li l-Islam ma jippermettix it-turija tas-sura tal-bniedem kemm fil-moskej, kemm speċi dina ħaġa li forsi influenzat ukoll dal-każ speċifiku tal-Charlie Hebdo. Qabel ma ngħaddu għall-mistoqsijiet tiegħek, Florence, għandna telefonata. Hello? Hello? Hello, min għandna fuq linja? Hello? Jider li minn kena fuq il-linja. Għata, nħagġukom t-ċempluna fuq 2-1-2-4-6-7-1-4 jew 5-2-1-246-714 jew 5 jider li daħlet il-telefonata. Hello? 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 Bonġu? Hello? Hello? Lodwa tajba? Inselmilkom. Inselmulek. Jena fl-opinjoni tijaj ħanajt, jena naħseb li dal-kartun naqsu ħafna fit-dmirijiet tagħhom, għax dana kulħadd għandu r-reġjun tiegħu u kulħadd jirrispetta r-reġjun tiegħu. Issa, minn informazzjoni li għandi jiena, alright, daw in-nies ġew ewworjati fuq daw l-affarijiet, imma baqgħu għaddejjin. U din hija xi ħaġa li meta tixtort lil dak li jkun, meta l-affarijiet qed jimxu ħażin fil-kartun, alright, issa li ċajt imma dawn ir-reġjun tagħhom jieħdu b'serjetà kbira ħafna iktar minn tagħna. U din hija il-famuża problema kollha. Dawna jgħidu wkoll li Alla tagħna mhux Alla tagħhom. U din smajta kemm darba issa fejna fien Alla wieħed hemm. Però bil-ħażin m'għandux isir iqtil, għandu jkun hemm iktar fejna fiena fej bniedem jieħdu passi għax qtil tistenna qtil lura. Iġifiri dir biċċa xogħol taqtil ma nemmix u l-aħħar soluzzjoni għalija li għandha tingħata. Iġifiri jiena ngħid li il-problema hija miż-żewġ naħat. Insemmilkom. Grazzi lilek, għandna telefonat oħra. Hello minna fuq linja. Għajdinna, bonġu. Is it Catherine? Iva. Hi, Catherine. Jiena ħanajdlek, everything should be abolished to my knowledge. Ma minnet nitkellmu. Sorry? Antni. Hi, Antni. Let me tell you, jena ħan permetti l ħaġa, jena nemmen bil-mulej ġesu għax tlajt nisrani sewa, tellawn il-ġenituri għamduni, u xorta I prove of Christ, għax il-ħaġa t-esperimenta biex tammina, nut li noqdu nejdu nemnu u namlu ħafna purċinellati, speċjalment ġo Malta, kullħat iġri wara l-istatwi u kullħat jobot ħafna jobodu xiex mux kullħat, ma nikonkluaw, nirranġa l-kelma li għad. Għax inutli, għax kollox huwa fake. Inti, meta tħobb il-lalla tmur tħammeċ il-kampanja u tiddistruġġija bil-bini, kollox waħda mal-oħra li biex ġej. Le, għandha x'taqsam. Għax il-ħolqien Alla ħalqu Alla l-imbirek, allura titħallih, titpreservah, titissebħu aktar. Għax Alla l-minem taħ l-autorità fil-ġin tal-Eden out of reach to do all things that are good. Imma ovvjament hemm choice, un bat dejjem jizlu, issa ħallin li ma nqontawx mal pritki. Jiena ħanajdlek, the cause of many problems is because of religion or an excuse of religion. Issa aħna minna tagħna, il-Christians, issa daw qed jagħmlu tagħhom, fuq cartoons u mhux cartoons, ismani, hekk hija something mild and smooth li m'għandhomx għalfejn jagħmlu dawn l-aggressività. Mill-inti allura jekk jipenġulek ħmara qiegħda fuq ir-ras tal-isqof, tmur toqtolhom in-nies, tipprova inti timmodera imma ħanajdlek din redikola ta' li dawn qed jaħsbu li huma the God of the universe. Meta skużi, mela ħadd ieħor ma jirrispettawx, aħna dun innoħħu l-kurċi fis-sim ħabba fihom daw. U ma se jagħmlu qed jiġu ħafna Musulmani qed jibdlunna l-culture tagħna very slowly, qed nilqgħuhom għax qed nitħassruhom, and we're going to pay for that. Jina nispera ma jkun hawnx massakri, God forbid, pero we're going to pay for that, għax too much mercy, it comes against you. Jina ħanajdlek, it should be abolished, all this should be abolished, and God should intervene.
Għax jien qed ngħidlek di u nispiċċa biha Catherine, meta x'noqgħod nipprik qed ngħidlek imma qed inħoss ċerta fervur. Hemm Alla l-imbirek għax aħna ngħidu għax Alla jirrispetta l-libertà tal-bniedem. Iħallik tagħmel li trid with all respect u mbagħad itik il-ħaq fl-aħħar. Imma it's no point, titqgħod tistenna allura inti qiegħed fit-triq miexi ma tistax tkun relaxed, qiegħed tmur tixtri l-ekonomija aktar ħadd isbrankja, n-nies ma jibdux imorru holiday, waħda mal-oħra, it's not fair, these people should be punished to the full if they get caught. U plus li hekk biex nikkonkludi, meta l-għaret jinterveni, meta l-għaret joħroġ il-poplu ludi minn taħt il-faraon, hitu kos, għamel il-plagues u għatlom l-ewel wilt un batarraqom fil-bahar. Ġifiri, when he wanted to defend his people, God Almighty, he did it. So therefore, if he wanted to defend humans and also the innocent people, għax il-problema jekk kienet ħalfija jien, imma jena skużi, jekk kien qed ngħix ferħan u qiegħed nifraħ bil-pjaneta li Alla tani u b'saħħti għaliex għandu jiġi bot joħroq. Anthony, jimporta noqogħdu attenti kif nitkellmu anke nirrispettaw il-ħaddieħor, inħeġġixkom biex minużaw il-kliem attenti kif nitkellmu, u nżommu dejjem qed nitkellmu dwar ir-rispett hawnhekk, jiġifieri anke intom is-semmija nkunu irrispettaw reliġjonijiet oħra anke opinjonijiet oħra. Hello minn għanna fuq il-linja. Hello. Jidelli minn kanna fuq il-telefon. Għan nitkellmu ftit mill-lat naħseb jina għax Anthony għawnek għed semmi affarijiet, naħseb li jumma. Semma ħafna. Ekku, ħaniħun l-aspet ġurnalistiku, naħseb din hija xi ħaġa li mela, għawnek għanna teddida u naħseb li hija teddida għal libertà tal-espressjoni. U di hija waħda mill-ħafna. Tifhem ġifieri għax il-libertà tal-espressjoni hija medda minn ħafna oqsma, inklużi xi drabi b'mod istituzzjonalizzata minn min għandu l-poter. U allura waħda mill-valuri li bdejna nitkellmu fuqha fil-bidu, il-valuri tagħna anke bħala punent u naħseb mhux biss bħala punent, hija il-fatt li l-bniedem għandu l-kapaċità jesprimi dak li hu jara. Imma mbagħad din l-espressjoni trid tkun ukoll espressjoni rispettuża. Mingħajr ma niġġustifika dak li ġara f'daw l-aħħar. Imma nibża li meta aħna bħala bnedmin nunsu mir-rispett tagħna sa qed bħala bnedmin. X'nifhmu bil-libertà tal-espressjoni għax qed tissemma ħafna. Mhix assoluta, għalija, l-libertà tal-espressjoni mhix assoluta. Għax għall-gazzetta Franċiża kienet assoluta. Kif? Għall-gazzetta Franċiża kienet assoluta. Per eżempju, huma liberi li jġibu cartoons li xewxu poplu kontra ieħor, jew li xewxu għal mibeda razzjali, dak huwa permess. Mhuwiex permess, fl-opinjoni tiegħi. Jiena għalija li tattakka xi ħaġa sagra għal ħaddieħor m'għandix tkun permessa. Li tista' forsi biex ngħidlek tikkarikarizza tagħmel karikatura b'mod ċajtier, b'mod leġġer, imma li tuża ċertu tamel cartoons li jkunu attakki ħorox ħafna u faħxin anki kontra l-Leġjon Nisranija da wara kollox. Inti bħal editur kieku kont